B'investiment ta' €500,000 ġiet inawgurata l-Control Room tal-Malta Public Transport f'Ħal-Qormi li ser tikkoordina s-servizz ta' trasport pubbliku permezz tal-aqwa użu ta' teknoloġija b'apparat li joffri sistema viżwali. Dan bil-għan li dan il-mezz alternattiv ta' trasport ikun offrut b'inqas dewmiet u b'mod aktar effiċjenti għal passiġġiera. Din il-Control Room li timpjega 25 ħaddiem u li tinsab fil-qalba minn fejn jopera s-servizz ser tipprovdi l-istampa reali li hemm fit-toroq Maltin u Għawċin u li jkunu qegħdin jaffaċċjaw dak il-ħin kemm ix-xuffiera kif ukoll il-passiġġieri li jkunu qegħdin jistennew fuq l-istejġ tal-karozza tal-linja. One News daħal f'din il-Control Room fejn ħal kummenti ta' Konrad Pule li huwa l-General Manager tal-Malta Public Transport fejn spjeganna kif ser titħaddem is-sistema l-ġdida. Il-basis kollha l-karozzi tal-linja kollha jitrasmettu il-pożizzjoni tagħhom il-ħin kollu in real time u mill-Control Room ikun nistgħu naraw kif qed taraw fl-screens tagħna kull bas fejni il-ħin tagħha fejn suppost kienet fejn qiegħda fil-fatt il-Control Room tista' tara suppost qiegħda hemm għaliex qiegħda aktar tagħti u aktar kmieni. U jistgħu jagħmlu ċertu interventi minn hawn mingħajr ma jimplikaw is-servizz daqshekk biex kemm jista' jkun is-servizz iżomm fil-ħin. F'din il-Control Room spikkaw l-aktar żewġ grafiċi, waħda bil-mappa ta' Malta li turi fejn qegħdin eżattament il-karozzi tal-linja u fejn suppost għandhom ikunu, kif ukoll il-grafika bil-linji. Is-Sur Pule qal li dawn il-grafiċi ser jikkontribwixxu lejn aktar effiċjenza fis-sistema tat trasport pubbliku. Il-kontrollu jista' jagħmel ċertu analiżi, l-speed pereżempju għaddej għall-bass, kemm hemm passiġġiera, l-imbus stop suppost qiegħda fuqha, jekk hemm xi problemi fuq dik ir-rotta u dik hija pratikament li jużaw huma. Il-basis kollha jidhru individwalment, il-kulur juri wkoll il-ħin, jiġifieri jekk pereżempju hemm ċertu kulur abjad tfisser li qiegħda fil-ħin, jekk hemm aħmar forsi qiegħda 5 to 10 minutes late, jekk qiegħda aħdar qiegħda naqra kmieni huma jistgħu jiddeċidu x'għandhom jagħmlu. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru tat Trasport Ian Burge li ħabbar kif aktar minn 1100 xufiera ser jingħataw tablet b'xejn bil-għan li jkun hemm aktar komunikazzjoni bejnhom u bejn il-ħaddiema tal-Control Room. Semma kif inizjattiva ta' din ix-xorta ser tiffaċilita aktar l-użu ta' trasport pubbliku għalli jekk jiġi nnotat li l-karozza tal-linja hija mimlija jew li l-vjaġġ huwa wieħed ferm aktar kajman milli għandu jkun. Il-kumpanija ser toħroġ aktar karozzi tal-linja fit-toroq ħalli bekk jonqos id-dewmien u tiżdied l-effiċjenza fis-servizz.